Il-Ministeru tas-Saħħa qed jipprova jinħalm il-kuntratt tal-proġett taċ-Ċentru tas-Saħħa l-ġdid Fraħal ġdid Ċentru tas-Saħħa illi inizjalment il-Gvern kien qal li suppost kellu jiftaħ fl-2020. Wara beda jingħad li kellu jkun qed jopera f'April tal-2022 biex imbagħad l-eks Ministru tas-Saħħa Chris Fern kien ħabbar b'ħafna pompi illi kellu jiftaħ f'Mejju tal-2023 u aktar tard kien tħabbar li se jkun qed jiftaħ f'Marzu tal-2024. Kollha dati illi ma ntlaħqux bil-Gvern ifalli minn dawn il-miri. Illum Awwissu 2024 dan iċ-ċentru ma sitx għadu mhux qed jiffunzjona. Bil-Gvern qed jiġi rrapportat li jrid jinħall mill-ftehim mal-kuntrattur responsabbli għal dan il-proġett. E kif minkejja li jinsab fl-istadju finali inqabżu diversi deadlines stant li suppost ilu miftuħ għal pubbliku tal-inqas 4 snin. Sorsi qrib il-Ministeru tas-Saħħa saħħu mal-Journal Times of Malta il minkejja li x-xogħol ta' kostruzzjoni issa huwa lest, il-kuntrattur qabeż ma' 17 deadline fl-aħħar xhur, partikolarment dawk li għandhom x'jaqsmu ma' quality control u ċertifikazzjoni. Huwa konfermat ukoll li l-Gvern sansitra ressaq il-qorti lil kuntrattur u għaldaqstant mod mill-aktar inevitabbli mistenni aktar dowmin biex iċ-ċentru tas-saħħa reġjonali msemmi għal ċensu Mowra jiftaħ il-bibien tiegħu, proġett li l-permessi għalih ħarġu lura fil-2017. Bil-Gvern jibqa' jwiegħed li dalwaqt se jinfetaħ xahar wara li ieħor sena wara oħra. Il-binja ċensu Mowra li l-mod kif il-Gvern falla anke f'dan il-proġett qed ifakkar lil-bosta fil-katina ta' fallimenti illi assistejna għalihom fis-settur tas-saħħa f'dawn l-aħħar snin b'effett dirett fuq il-familji u l-pazjenti. Bl-aktar każ flagranti jkun in-nuqqas ta' investiment fil-faċilitajiet, l-isptar Tawdex illi baqa' qatt ma nbena, l-istat illi tħalla fih Monte Carmeli u l-proġett tas-Cyclotron li għadu s'issa fil-kaxxi ma jaħdimx.